Pajjiżna kienu sebqa jsalva il-ħajjiet fil-baħar iżda jistenna l-appoġġ tal-Unjoni Ewropea li toffri soluzzjoni vijabbli għal kwistjoni tal-immigrazzjoni. Dan saħħu l-Prim Ministru Malti Robert Abela mal-Kummissjoni Ewropea fittra mibgħuta lill-Kummissarju Ewropew għad-Drittijiet tal-Bniedem Dunja Mijatovic. Il-Prim Ministru qal li Malta waħda mill-ewwel artijiet li taffaċċja l-kriżi tal-immigrazzjoni fil-Mediterran dejjem onorat l-obbligi tagħha u għadha tagħmel hekk sal-lum. Il-Prim Ministru fakkar fl-għeluq tal-portijiet Maltin u dawk Taljani minħabba l-emerġenza tas-saħħa pubblika u fl-istess waqt pajjiżna baqa' jaffaċċja mingħajr preċedent minħabba n-numru dejjem iżdied ta' dgħajjes li qed jaqsmu lejn l-Ewropa mill-Libja. Il-Prim Ministru fakkar ukoll fid-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem li ma laqgħetx it-talba tal-Għaqda Repubblika li ridet lil Malta tiftaħ il-portijiet u ddaħħal l-immigranti. Qal li Malta użat ir-riżorsi kollha tagħha biex issalva n-nies f'diffikultà bejn sema u ilma u qal li jistenna li l-Kunsill Ewropew li appoġġja bi sħiħ it-talba ta' Malta għas-solidarjetà. Sa dan it-tant f'konferenza tal-aħbarijiet li tagħmel ta' kuljum il-Kummissjoni Ewropea, it-tnejn ġiet mistoqsija fuq is-sitwazzjoni ta' migrazzjoni fil-Mediterran u dwar Malta. Madankollu soluzzjoni mill-Unjoni Ewropea baqgħet ma ġietx. Il-kellim tal-Kummissjoni Ewropea ma semma l-ebda soluzzjoni ta' rilokazzjoni ta' migranti, dan hekk kif din is-sena biss waslu f'Malta aktar minn 1200 ruħ. Pajjiżna titenni l-pożizzjoni soda tiegħu li l-ewwel tiġi soluzzjoni ta' rilokazzjoni mbagħad isiru l-iżbarki tal-immigranti. Il-Gvern Malti qed jargumenta li fil-passat saru diversi weddiet ta' rilokazzjoni iżda kien hemm pajjiżi li ma żemmewx mal-wedi. F'dan il-kuntest Malta effettivament waqfet finanzjament operazzjoni Ewropea u qed titlob li l-ewwel tasal is-solidarjetà mill-Unjoni Ewropea dwar l-immigrazzjoni. Pajjiżna saħansitra qal lill-Unjoni Ewropea li tissospendi r-riżorsi tiegħu bħal jibgħat is-soldati Maltin f'operazzjoni navali Ewropea li twaqqaf li twasslu armi fil-Libja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.